Is-sena li għaddiet San Ġiljan kien l-iktar lokalità li fih saru offiżi, b'rata ogħla minn 5 darbit aktar mir-rata nazzjonali tal-kriminalità. It-tieni l-iktar lokalità b'rata għolja ta' kriminalità f'pajjiżna fl-2015 kienet l-Imdina u waraja il-Belt Valletta, il-Florjana, Taslima, San Pawl il-Baħar u Taġbiex. Dan meta wieħed iqabbel in-numru ta' reati mal-popolazzjoni tal-belt jew raħal. Dan skont rapport annwali dwar il-kriminalità f'pajjiżna imħejjim il-kriminologu Xavier Formosa. Min 17,138 offiża li saru fl-2015, 51% minnhom kienu relatati ma' serq. Minnhom 2030 każ kienu ta' pickpocketing, fil-waqt li kien hemm 932 każ ta' serq mid-djar. B'din tal-aħħar naqset b'24% meta mqabbla mas-sena ta' qabel. L-iktar lokalitajiet li rreġistraw rati għolja ta' serq mid-djar kienu l-Asri, San Ġiljan, l-Imsida, Swieqi u Taslima. Il-kriminologu Xavier Formosa nota kif reazzjoni tan-nies għal volum ta' serqiet f'Taslima f'perjodu partikolari fl-2015 waslet biex kien hemm perjodu li fih is-serqiet fiż-żona waqfu. Fejn itlu s-serqiet mill-karozzi l-istatistika terġa' tinbidel ftit. Bl-ewwel post ta' serqiet iktar mir-rata nazzjonali jittieħed mill-Imdina, segwita mill-Florjana li niżlet fit-tieni post u warahom San Ġiljan u l-Belt Valletta. Formosa jispjega kif ir-raġuni ewlenija għar-rata għolja ta' serq u vandaliżmu mill-karozzi f'dawn il-lokalitajiet hija l-ammont ta' car parks fiż-żoni. Ir-rapport juri wkoll kif l-iktar żmien li fih isiru offiżi huwa fis-sajf. Is-sena li għaddiet kienu fil-jiem tas-Sibt u l-Ħadd l-iktar li kienu rrappurtati każijiet ta' kriminalità u dan għad-differenza ta' snin preċedenti fejn l-iktar jum popolari kien ikun it-tnejn.